Bid-delitt doppju ta' sbieħ tnejn li għadda fil-Gargur, delitt doppju li ħanla lill-pajjiż ix-xukjat, l-att ta' delitti għal din is-sena issa tela għal 5. L-ewwel delitt għal din is-sena seħħ fis-satra tal-lejl f'Al-Qam Warba fl-Arpa Għawdex, meta raġel ta' nazzjonalità Eġizzjana Walid Salah Abdel Mutaleb Mohammed kien instab mejjed fadira demm wara li qattil jew aktar kienu ħanxrulu wonqu. Sallum il-Pulizija tad-Dipartiment Investigazzjonijiet Kriminali u dik ta' Għawdex għadhom ma solvewx dan id-delitt u suspettu li dak li qatel lil dan l-Eġizzjan ilu li dabbar rasu minn pajjiżna. Mahmud El-Mejjedi u t-tieni vittma ta' delitt din is-sena. Dan hu Libjan u d-delitt tiegħu seħħ fit-triq il-Kappillan Mifsud fil-Ħamrun wara li dan il-Libjan kien aggredit minn żewġ irġiel. Id-delitt seħħ it-tnejn 14 ta' Mejju meta l-Pulizija kienet infurmata li f'residenza fil-Ħamrun kien hemm xi ħadd mitluf minn sensieħ u kellu anke demm ħireġ minn ħalqu. Aktar tard irriżulta li l-Libjan kellu ġrieħi gravi permezz ta' daqqiet ta' oġġetti ibes kif ukoll kellu feriti li kienu jidhru li saru permezz ta' oġġett li jaqtaw bil-ponta. U miet fl-isptar Mater Dei 3 ijiem wara. It-tielet delitt seħħ f'Lulju u forsi hu l-aktar delitt riċenti li attira attenzjoni tal-pubbliku. Dan kien id-delitt tal-imprenditur Malti Hugo Ketkuti li jingħata żewġ daqqiet ta' sikkina jew 3 mill-viċin minn raġel mis-Serbja. Dan id-delitt seħħ nhar is-6 ta' Lulju waqt li Hugo Ketkuti flimkien ma' xi ħbieb kien qed jattendi jikla fl-okkażjoni tal-ftuħ ta' restorant ġdid f'Paċeville. U miet ġimgħa wara li ddaħħal l-isptar Mater Dei. U fl-aħħar nett id-delitt doppju ta' Antonja Mikallef u Marija Karmela Mikallef, ir-raba' u l-5 delitt għal din is-sena. Huma nqatlu meta kienu fid-dar tagħhom fil-Gargur. Brabta ma' dan id-delitt doppju, il-Pulizija resqet il-qorti lil Kevin Mikallef, it-tifel ta' Antonja Mikallef, u akkużatu bil-qtil volontarju taż-żewġ anzjani.